Inselmilkom u nistedinkom għal 121 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Illum għal-grazzja t'Alla kollox komputerizzat, imma ma nafx jekk tiftakru, speċjalment aħna li għandna ċertu età, meta konna mmorru għand l-okulista biex nagħmlu it-test ta' għajnejna. Kif l-okulista kien ilibbisna dak in-nuċċali kbir tal-ħadid u ftit ibiddel il-lentijiet quddiem il-bord blittri kbar u żgħar sakemm tasal biex tara sewwa u jażillek il-lenti preċiża għan-nuċċali il-ġdid tiegħek. Illum l-affarijiet huma aktar faċli. Fil-Vanġelu ta' dan ir-rabaħat tar-Randan lil Ġesu inqisu bħala okulista li mhux biss jagħti il-fejqan id-dawl mill-ġdid lil-raġel li kien twieled għama, imma ftit ibiddillu biex ingħidlek il-lentijiet tal-vista tiegħu sakemm jgħinu jasal biex jarfu bħala bin il-bniedem, il-Messija, is-Salvatur tiegħu. San Ġwan l-Evanġelista fir-rakkont sabiħ ta' dan il-ħadd ifakkarna kif Ġesu lemaħ dan ir-raġel għama u b'inizjattiva tiegħu personali Ġesu beżaq l-art, diliklu għajnejh bit-tajn u batu fil-menqa ta' Silowe biex jaħsel għajnejh. U għall-grazzja t'Alla dak l-għama reġa' kiseb id-dawl. Imma liħ beda inkwiet ieħor il għaliex ħadd ma rid jemmen illi ju reġa' kiseb, anzi li ju rċieva id-don tad-dawl. Interessanti, quddiem il-qraba u ħbiebu li kienu jafuh bħala tallab għama, jirrakkontalhom kif raġel dilik li għajnejh bit-tajn u batni ninħasel fis-Silowe. Lill-Fariżej illi ma ridux jemnu fil-fejqan tiegħu, meta jsaqsuh inxi dirlek minnu, issa ma jsejjaħlux aktar raġel imma jqisu bħala profeta. Quddiem l-awtoritajiet Lut, l-għama li reġa' kiseb id-dawl jinsisti illi dak ir-raġel, dak il-profeta bil-fors kellu jkun raġel mibgħut minn Alla, għax għamel il-ġid, lili fetaħli għajnejja, li kieku dam ma kienx ġej minn Alla, xejn ma kien ikollu l-ħila jagħmel. L-aħħar lenti l-imfejja jiltaqa' ma' Ġesu. U wara dik it-taqbida twila ta' argumentazzjoni, Ġesu jgħidlu temmen int f'bin il-bniedem, dak wieġeb u qallu jgħid il-Vanġelu, minnu mulej biex nemmen fih, mhux biss rajtu, imma huwa dak stess li qiegħed ikellmek, nemmen mulej u nxteħed jagħtih qima. Jalla l-mixja tagħna tar-Randan tkun l-istess, ftit nirfinaw il-lentijiet tal-qalb tagħna u narfu aktar minnu Ġesu għalina. Mhux biss raġel, mhux biss profeta, mhux biss il-mibgħut minn Alla, imma bin il-bniedem Messija u Salvatur tagħna. U mbagħad Ġesu tassew isir id-dawl mhux biss tad-dinja imma tagħna. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.